Ġiet organizzata 13-il sessjoni nazzjonali tal-Model European Parliament, inizjattiva organizzata minn Aġenzija Żgħażagħ li timmarka pass ieħor importanti fl-impenn ta' pajjiżna sabiex tappoġġja żgħażagħ bħala aġenti ta' bidla. Dan il-programm ħalla impatt pożittiv fuq aktar minn 400 żagħżugħ u żagħżugħa. Hawnhekk dawn iż-żgħażagħ kellhom l-opportunità jaraw kif jaħdem il-Parlament Ewropew. Is-sessjoni ta' din is-sena ffukat fuq 4 temi kruċjali: l-isfida tan-nuqqas ta' għalliema, it-tnaqqis tal-emissjonijiet fit-trasport, it-tibdil fil-klima u l-ġlieda kontra żieda fil-prezzijiet ta' djar. Fid-diskors tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Kita Zoppardi enfasizza kif id-dibattiti u r-riżoluzzjonijiet infassla matul is-sessjoni għandhom il-potenzjal li jsiru l-bażi għal politiki li jmexxu l quddiem lil Malta u l-Ewropa. Dan huwa programm importanti ħafna imtella minn Aġenzija Żgħażagħ fejn tidħol l-edukazzjoni ċivika. Aħna attendejna fuq bażi ta' jumej sabiex nisimgħu iż-żgħażagħ tajna vuċi u min-naħa tagħna qed nieħdu in konsiderazzjoni u nimplementaw ir-rakkomandazzjonijiet li ħarġu bihom iż-żgħażagħ fejn jidħlu suġġetti pertinenti fost l-oħrajn l-ambjent. Tkellimna wkoll ma' żagħżugħ li pparteċipa f'dan il-programm. L-opportunità tal-MEP hija opportunità esperjenza impeccabbli fejn tħaxkem fiha diversi żgħażagħ minn backgrounds differenti, tgħinek tiddixxiplina lilek innifsek, tiddibatti b'mod matur u toffrilek esperjenzi sbieħ u li jħallu frott għall bniedem tul il-ħajja.